Bosta qdiet mhux governattivi appellaw lill-Gvern sabiex jingħata aktar żmien għall-iskrutinju tal-abbozz li jwaqqaf għall-ewwel darba l-Kummissjoni Nazzjonali għad-Drittijiet tal-Bniedem u l-Ugwaljanza. Fi stqarrijiet separati laqdiet qalu li jaqblu mal-għanijiet tal-abbozz u ma' tisħiħ tal-protezzjoni kontra diskriminazzjoni. Madankollu sostnew li l-verżjoni emendata għaddiet mill-proċess parlamentari mingħajr konsultazzjoni pubblika xierqa. Il-Malta Women's Lobby qalet li l-organizzazzjonijiet tan-nisa ma ġewx ikkonsultati b'mod sinifikanti. It-ħassib ewlieni tagħha dwar ix-xogħliment tal-Kummissjoni Nazzjonali għall Promozzjoni tal-Ugwaljanza u l-assorbiment tagħha fil-Kummissjoni l-ġdida. U issa li l-ugwaljanza bejn in-nisa u l-irġiel tista' titlef il-fokus u ssir biss waħda minn diversi karatteristiċi protetti. Għaldaqstant talbet li l-Gvern iwaqqaf il-proċess sakemm issir konsultazzjoni xierqa. Il-Kamra tal-Ispiżjara qalet li l-abbozz jista' jolqot id-dritt tal-professjonisti tas-saħħa li jaġixxu skont ix-xjenza u l-kuxjenza tagħhom. Appellata għal salvagwardji li fil-fema tagħha iħarsu dritt għall-oġġezzjoni tal-kuxjenza. L-Assoċjazzjoni Maltija tal-Assigurazzjoni kritikat ukoll in-nuqqas ta' konsultazzjoni mas-settur. Dan minkejja li qalet li l-abbozz inbidel minn dak diskuss fl-2017 u fl-2018. Spjegat li l-prezz u l-kundizzjonijiet tal-polozz jiġu stabbiliti skont ir-riskju għabbażi ta' statistika, tarif mediku u kalkoli professjonali dwar il-probabilità li ssir talba għal kumpens. Sostniet li meta deċiżjoni tkun imsisa fuq din l-informazzjoni u mhux fuq preġudizzju m'għandix titqies bħala diskriminazzjoni illegali. L-Assoċjazzjoni tal-Iskejjel tal-Knisja u s-Segretarjat tal-Edukazzjoni Kattolika esprimew diżappunt li l-abbozz mexa fl-istadju tat-tielet qari. Fil-waqt li tennew l-appoġġ tagħhom għall-ugwaljanza talbu li l-liġi tħares ukoll id-dritt tal-iskejjel bbażati fuq il-fidi li jżommu l-itos reliġjuż tagħhom. Min-naħa l-oħra, Humanists Malta laqet l-abbozz bħala pass li nqafas aktar b'saħħtu għall-ugwaljanza. Talbet li l-protezzjoni marbuta mar-reliġjoni jew twemmin tinkludi b'mod ċar ukoll il min għandu twemmin mhux reliġjuż jew lil dawk li ma jemmnux. L-għaqda talbet ukoll regoli aktar ċari dwar fejn tispiċċa l-awtonomija tal-istituzzjonijiet reliġjużi u fejn jibdew l-obbligi tagħhom kontra d-diskriminazzjoni, b'mod partikolari fl-edukazzjoni, l-impjieg u l-għoti tas-servizz.